minn hemmhekk insomma kiber Qamar il-Għasel, nibet u minn silta waħda irnexxieli nikteb 8 siltiet. Lara Zammit hija artista Maltija emerġenti li l-mużika tagħha tħallat l-indie rock mal-melodiji pop. Hija tkanta bil-Malti u fil-mużika li tipproduċi żewġ ħoss tassew distintiv ma' lirika illi tirrifletti ħafna onestà u emozzjoni. Sa riċentement Lara ħassita lista li fl-aħħar taqsam l-istorja u l-arti tagħha mad-dinja u bekk varat l-ewwel EP tagħha Qamar il-Għasel li jkonsisti f'4 kanzunetti. Imma t-tieni parti ta' Qamar il-Għasel għadha ġejja u llum ġejna niltaqgħu magħha biex tgħidilna aktar dwar dan il-vjaġġ kreattiv tagħha. Qamar il-Għasel huwa proġett ġdid għalija ilu li beda mill-2024. Għandu żewġ partijiet. L-ewwel parti li diġà ħarġet fuq il-medja soċjali bħal YouTube, Spotify u Bandcamp. U t-tieni parti għadna qegħdin naħdmu fuq u kemm jiena u kemm il-producer tiegħi Jimmy Bartolo. Qamar il-Għasel huwa ġarn ta' indie pop, huwa miktub kollu bil-Malti. L-iktar ħaġa li għeni nagħmel dan il-proġett huwa li nesprimi l-emozzjonijiet tiegħi bil-Malti, mhux għax ma nafx għax hija l-lingwa tiegħi, imma għeni niktibhom ukoll, ġifieri u nagħmilhom f'kanzunetta. Kont bdejt nikteb jew nħarbex xi ftit kliem bil-Malti ħalli nara kif anke jien ninstemma nkantaħ għaliex ma kontx insiba daqshekk easy li nkanta bil-Malti. Kont insiba aktar easy nkanta bl-Ingliż. U sakemm sibt il-ġarn tiegħi ħassejtha aktar diffiċli. Wara ġo moħħi għad nara kantanti oħra mill-istess mużika alternattiva, x'jagħmlu, kif jesprimu ruhom, kif ikantaw. U minn hemmhekk bdejt ngħid alright mela jien irrid naqbad tema u t-tema li qbad hija l-imħabba. Imma mhux ġast l-imħabba, għandi kanzunetti siltiet minnhom li jitkellmu fuq kif inti tiġi aċċettat mis-soċjetà ta' madwarek jew mill-persuna li tħobb.